Post iċ-ċabċib ta' devoti ma' tokki ta' nofsinhar waslet ir-relikwa tal-kranju ta' San Dominku fil-Bażilika ta' Sidna Marija tal-Porto Salvo u San Dominku fil-Belt Valletta. Mal-wasla tagħha relikwa daħlet fil-Bażilika u beda it-talb tal-bħala parti mill-wasla ta' relikwa f'uħud mill-knejjes li huma tal-Ordini Dominikana f'pajjiżna fl-okkażjoni ta' 800 sena mill-mewt tal-Patriarka San Dominku. Ir-relikwa inġibet f'Malta s-sibt li għadda mill-Monasteru tas-Sorijiet Dominikani ta' Monte Mario f'Ruma. Il-Bażilika fil-Belt Valletta baqgħet miftuħa tul in-nofs tal-nhar kollu fi kull nofsija ingħati r-Rożarju, il-Litanija ta' San Dominku u anki tal-Pieħor wara u disa konċelebrata relikwa tal-kranju ta' San Dominku ittieħdet fil-Knisja Dominikana tal-Unzjata fil-Birgu. Dawn iċ-ċelebrazzjonijiet qed jimmarkaw il-ftuħ ta' ġimgħa ta' festi solenni fġieħ il-Patriarka ta' San Dominku fil-Birgu li jelħqu il-qofol tagħhom bejn 28 u 29 ta' Awwissu.